Il-Partit Nazzjonalista u oppożizzjoni propożittiva u se jkompli joħroġ proposti biex jara li pajjiżna jirriforma ruħu u li kulħadd igawdi mill-ġid komuni. B'dan il-ħsieb issejjaħ il-Kunsill Ġenerali Straordinarju għal ġimgħa li ġej bit-tema riforma u tiġdid, governanza tajba u demokrazija b'saħħitha u bl-ewwel priorità tibqa' l-interess nazzjonali. Ek spjega s-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Clyde Puli f'intervista lil Net News fejn spjega li l-partit se jkun qed jippreżenta għadd ta' proposti biex il-Gvern tal-ġurnata ikun aktar taħt skrutinju parlamentari. Fosthom li l-persuni f'ċerti karigi importanti ikunu magħżula b'maġġoranza ta' 2/3 tal-Kamra bħal President tar-Repubblika, il-Prim Imħallef u anke ċ-Chairperson tal-Awtorità tax-Xandir fost l-oħrajn. Bl-istess mod li Gvern Nazzjonalista kien daħħal din il-proċedura biex jintażlu persuni f'karigi bħall-Awditur Ġenerali biex il-partiti politiċi li għandhom sem essenzjali fis-sistema demokratika tal-pajjiż jibqgħu b'saħħithom. Il-Partit Nazzjonalista qed jipproponi metodi biex jitneħħa kull ċans ta' konflitt ta' interess. Fost dawn finanzjament tal-Istat għax konxi li meta partit jgħix biss bid-donazzjonijiet dawn jistgħu waslu għal xi konflitt ta' interess. L-istess fil-każ tal-membri parlamentari li l-Partit Nazzjonalista qed jissuġġerixxi li għandhom ikunu politiċi full-time biex ikunu ta' aktar servizz għal poplu fil-waqt li evitaw possibiltajiet ta' konflitt ta' interess minħabba l-impjieg tagħhom. Clyde Puli jagħmel referenza wkoll għal proposti li jitrattaw il-medja fejn issuġġerixxa li x-xandir tal-Istat għandu jkun imparzjali u awtonomu mill-Gvern għalkemm finanzjat mill-Gvern. B'hekk ikun jista' jingħata spazju lil kulħadd f'sens ta' proċess demokratiku taħt għajnejn l-awtorità tax-xandir. U bħal dawn nista' nsemmi ħafna proposti illi għandna, proposti li joħorġu mill-lezzjonijiet li tallimna b'mod partikolari fl-aħħar ġimgħat, imma rrid ngħid fl-aħħar snin. Dak li qabel ma konniex naħsbuh possibbli, issa qed nindunaw illi possibbli u mhux tal-li possibbli tal-li fil-verità seħħ. Kompla li l-Partit Nazzjonalista qed ikun kuraġġuż meta jippreżenta dawn il-proposti għax lest anke jitlaq il-poter minn taħt idejh la darba jerġa' jkun fil-Gvern. Iżda fuq kollox, dan il-Kunsill Ġenerali Straordinarju se jsir fl-isfond tal-avvenimenti drammatiċi li qed iseħħu fil-pajjiż fejn qed naraw xibka ta' korruzzjoni li tipponta kollha kemm hi lejn l-uffiċċju tal-Prim Ministru. Ħadd ma ħaseb li dawn l-irregolaritajiet setgħu qatt jippuntaw lejn Kastilja anke minħabba li fl-2013 il-Partit Laburista ħal pajjiż fidejh minn idejn Gvern Nazzjonalista li f'25 sena għamel ġid kbir fl-ekonomija iżda wkoll fil-governanza.